Il-Malta Women's Lobby iddeskriva qtil ta' Charlotte Zammit, l-ewwel vittma ta' omiċidju tas-sena, bħala każ ieħor ta' femiċidju u appellat biex il-luttu jinbidel f'azzjoni konkreta. Zammit ta' 44 sena instabet maqtula b'tiri f'residenza fi triq Corrado ħaż-Żabbar fil-15 ta' Awwissu li għadda. Rodri Kazzopardi ġie arrestat fuq il-post u tressaq il-qorti mixli bil-qtil tal-eks sieħba tiegħu. Huwa wieġeb mhux ħati għall-akkużi u nżamm arrestat fil-ħabs ta' Kordin. Il-lobby qal li l-mewt tagħha reġgħet wasslet għall pubblikazzjoni ta' lista ta' nisa maqtula mis-sieħeb jew eks sieħeb tagħhom, jew irġiel oħra magħrufa magħhom. Skont laqda mill-2978 lawn, aktar minn 40 mara inqatlu f'ċirkostanzi bħal dawn, għalkemm sostnew li l-lista mhix kompluta. Il-Malta Women's Lobby sostna li kull qtil ikun segwit mill-istess ċiklu ta' ħasda, aħbarijiet, stqarrijiet u għedi. Dan sakemm l-attenzjoni pubblika teb u tiżdied vittma oħra. Allegat li għatem nisa li meta jirrappurtaw l-abbuż ma jitwemnux jew l-esperjenzi tagħhom jiġu minimizzati. Ikkritikat ukoll it-tendenza fuq il-medja soċjali li l-vittma tiġi mistoqsija għaliex baqgħet f'relazzjoni abbużiva jew għaliex reġgħet lura għand is-sieħeb tagħha. Laqda kritikat dak li sejħet loti ripetut tal-ħelsien mill-arrest lill-irġiel bi storja dokumentata ta' vjolenza kontra s-sieħba tagħhom. Sostniet li ħafna drabi tkun il-mara u lieda li jkollhom jitilqu mid-dar u l-allegat aggressur jibqa' jgħix fiha. Għaldaqstant talbet biex il-miżuri legali li jippermettu tneħħija tal-aggressur mid-dar jintużaw b'mod aktar konsistenti. Il-lobby esprima wkoll tħassib dwar każijiet ta' vjolenza domestika li jdumu jkaxkru snin quddiem il-maġistrati u l-imħalfin, b'seduti li jiġu differiti ripetutament. Appellat ukoll għall-edukazzjoni kontinwa dwar il-kunsens, l-abbuż finanzjarju u mġiba perikoluża fir-relazzjonijiet. Il-Malta Women's Lobby talbet li l-Gvern jippubblika skadenzi u rapporti dwar kif Malta twettaq l-obbligi tagħha taħt il-Konvenzjoni ta' Istanbul. Temmet tgħid li s-sinjali ta' twissija spiss ikunu magħrufa u dokumentati u li dak li jonqos hija rrieda li tittieħed azzjoni bejn funeral u ieħor.